Għana il-kantanta Zazua Karin Karwana, u xek. Kif il kant inti, eżattament? Għandek majka għaj. Ili 11 sena, inkanta. Mor diversi postijiet u kol barani. Tajjeb, xi stil għandek inti? Iktar pop. Tajjeb, ħafna. Teġa smajnik, ta' brava, ġifiri. Ma nawgurawlek fil-karriera tijak. Ma dat kanta live differenti, uġ vera. Ija, ħafna differenti. Segwejt il-Eurovision jew le? Iva. Segwejt. Taqbel ma' riżultat jew le? Ifimni, naħseb kenna post Malta fejn għaddu. Imma mir-rebaħ? Oġbitek? Il-kantanta tajba, pero d-diska jena ma tantx laqtitni ma kullħad dejjem għandu opinjoni. Min konti preferi li jirba? Ta' Czech Republic. Għaxbitni għek stil Zazua. Id-diska għaw kummerċjali ħafna kienet. Ekku, Jiena l-favorita tijaj kienet Ġermanja. Tajjeb kien dak ukoll. Toġobni, song sabiħ ħafna. Tajjeb ħafna. Ta' livell, song ta' livell. Proset, mela ħanħalluk kanta s-silta? L-ħar bidwi fit-il-asel. Skużi? L-ħar bidwi fit-il-asel. Bil-Malti, mela. Ejja. Proset. U inti bħala xol tijek, mux il-kant, naturalment. Le, studenta għadni. Għadek t-studja. U minn fejn inti? Mill-Imsida. Mill-Imsida, Missidiana, tajjeb. Ma tantx kellna Missidiani, Giuseppina ġifieri inti, u xe? Ija. L-Imsida dejjem trabbejt? Ija, però l-familja mbagħad minn Taslima, so. Ok, ġifieri l-Imsida mill-komx mela ħafna. Le, jina l-Imsida noqogħdu, ma mbagħad il-bqija tal-familja tiegħi kollha minn Taslima. Ok. Mela minn festa oħra probabbli. Tajjeb, insellum mal-Missidjani kollha li jsegwu l-programm tagħna wkoll li fil-maġġoranza tagħhom huma Giuseppini naturalment, u festa ta' San Giuseppe għandi xi 4 tiħbieb minn hemm. Insomma, kullhom kien għandi 4, 3, 5, 6, u ġieli 10, u ġieli jkunu ħbib tiegħu ma nkunx naf. Nixtieq nirringrazzjal ħafna li batuli kummenti wara l-feature li għam ġiet id-dar tiegħi għall-arrida Trisha Falzon, ovvjament sabitni daqsxejn lejli tjum l-om. Nirringrazzja l-Trisha tal-feature li għamlet u anke l-Kert li kien qiegħed jiffilmja. Grazzi ħafna. Intant, nisimgħu l-aħħar bidwi fuq il-asel. U l-olli immur sabiex naqla lejxin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'wit il-asel u jinżlu f'wit il-asel f'dawk il-ġranet nisa l-passiġġati jieġu għal-mistri raba zingat biss riservat għall-isniter u l-klib tal-kaċċatur żmien il-gamir wara l-moħrit naħdem fiskiet l-aħħar bidwi f'wit il-asel u jien. Mux jofjuri satar minn ġol-blat jinżullu f'wit il-asel jieġu nar taħat kien
staġun xot kem batal firrot u għal-ħidmiti xi prezz dawn l-aħħar jiem kon ftit għajjien wara moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi fuq il-għas